Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena f'pajjiżna waslu 17 il-cruise liner, jiġifieri kważi id-doppju tal-ammont li waslu l-Port il-Kbir fl-istess xhur is-sena li għaddiet. Dan skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Ir-rekord assolut sarra f'iktar minn 39,000 turist li minnhom madwar 1,000 għattaw tal-inqas lejla bord il-cruise liner fl-Ibħra Maltin. Fi kliem il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis dan ir-riżultat ma jfissirx biss żieda fit-turiżmu, iżda wkoll żieda fix-xiri u l-infiq fin-negozji Maltin. Naħdmu ħaġa waħda mal-privat, partikolarment mal-Valletta Cruisport illi nkunu qed nagħmlu dax-xogħol minn iktar minn sena qabel. L-istatistika li ħarġet illum turi illi Jannar frar Marzu ta' din is-sena komparata mas-sena l-oħra żidna biktar minn 90% cruise line passenger traffic. Kważi 66% tal-passiġġieri ġew minn stati membri tal-Unjoni Ewropea, fil-maġġoranza tagħhom mill-Italja, Ġermanja u Franza. Filwaqt li passiġġieri minn barra l-Unjoni Ewropea ammontaw għal iktar minn 13,400, b'iktar minn 24% minnhom kienu Amerikani. Il-maġġoranza assoluta tal-passiġġieri kienu anzjani tal-fuq minn 60 sena, minkejja dan l-ikbar żieda kienet innotata fost il-passiġġieri ta' bejn l-20 u 30 sena. Zammit Lewis qal li l-mira tal-Ministeru hi li sal-aħħar tas-sena jaslu 700,000 turist bil-cruise liners f'pajjiżna, li jkun ifisser rekord storiku għal pajjiżna. Pass li jmiss huwa li nsaħħu iktar servizzi fejn jidħlu cruise liners, qed nippruvaw inġibu t-tieni kumpanija tal-home porting jgħidula, jiġifieri tkun itinerarju ta' cruise liner illi jibdew jispiċċa minn Malta. Dik it-tina ċerta saħħa dak li huwa l-kunċett tal-cruise and stay. Jiġifieri turist ġie Malta bl-ajruplan qatta żmien f'pajjiżna bħala turist u mbagħad mar-cruise. X'ifisser benefiċċji ekonomiċi iktar għal pajjiżna. L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu wkoll laqgħet din l-istatistika b'sodisfazzjon.